Stedina għaċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea mhux biex jiddeċiedu imma jsemmaw leħinhom dwar jekk jixtiequ jaraw wuċuħ storiċi jew safar fuq il-flus kontanti tal-ewro. Il-Bank Ċentrali Ewropew fl-aħħar ġimgħat żvela 5 diżinji differenti li jvarjaw bejn stili moderni u minimalisti għal oħrajn aktar tradizzjonali. Uħud mid-diżinji proposti huma vertikali bil-possibilità li jkunu l-ewwel flus kontanti fl-istorja tal-ewro ta' dan it-tip. Il-Bank Ċentrali qal li aktar minn 1200 diżinn ġew eżaminati u ġew magħżula żewġ temi li jirriflettu l-identità tal-kontinent Ewropew, ir-rikkezza tan-natura u l-kultura Ewropea. Fuq l-ewwel 5 diżinji proposti hemm figuri prominenti bħal Leonardo da Vinci, Marie Curie u Ludwig van Beethoven. Il-5 diżinji l-oħra juru xmajjar u safar li jpassu fil-kontinent fosthom l-Asfur ta' San Martin mal-bini tal-Kummissjoni Ewropea, Ert in-Naħal mal-bini tal-Bank Ċentrali Ewropew u ċ-Ċikonja il-Bajda mal-bini tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea. Il-vot pubbliku huwa wieħed mill-istadji fil-proċess li se jwassal għall-għażla finali ta' tfassil il-ġdid tal-ewro. La darba l-konsultazzjoni tkun kompluta u d-diżinn rebbieħ ikun intażel, il-Bank Ċentrali Ewropew jgħaddi għal passi tekniċi meħtieġa biex jinħadmu l-flus kontanti il-ġodda li huma skedati li jidħlu fiċ-ċirkolazzjoni mill-aħħar tal-2026. Qalu li lan huwa li tiġġedded id-deraq tal-ewro filwaqt li tinżamm rabta qawwija mal-valuri tal-Ewropa, il-wirt kulturali u l-ambjent naturali li jaqqat l-istati membri kollha. Il-vot huwa miftuħ sal-21 ta' Settembru.